L-anzjani ġew mistiedna jżuru ċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza Esplora bħala parti minn inizjattiva li tfakkar li l-edukazzjoni u l-għarfien huma l kulħadd irrispettivament mill-età. Matul iż-żjara tagħhom l-erba' fl-okkażjoni tal-Jum Nazzjonali tal-Anzjani, il-viżitaturi kellhom l-opportunità jduqu esperjenza differenti minn dak li mdorrijin biha permezz ta' eżibizzjonijiet u attivitajiet varji relatati ma' xjenza. Fosthom kien hemm workshops dwar in-naħla Maltija, element kruċjali għall-ambjent u għall-identità agrikola tal-Gżejjer tagħna. Il-parteċipanti wkoll żaru l-Kotlift, parti mill-bini storiku ta' Villa Bigi li kien jintuża bħala sptar navali għas-soldati midruba. Din l-għażla ta' attivitajiet mhux biss ippermettit lill-anzjani jkomplu jitalmu u jiskopru, iżda wkoll tqanqal sens ta' nostalġija u apprezzament lejn l-istorja nazzjonali. Kenna dal-għodu, perkaż kanna fuq l-Aser, fuq it-trobbija tal-Aser ta' Malta u da, u l-properties tagħhom u x'joħorġu minnu, perkaż fuq il-propolis. Il-propolis huwa kimika li toħroġ mill-Aser li hija antibiotika lew ħafna. Tallimna llum għax ma konniex nafu. Jiena kont nafa li għall-antibolizm. Kiki Mizzi, deputat direttur tal-Esplora, spjegat il-ħidma miċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza li wkoll qed tiżdied matul is-sena kollha. Infakkar il kulħadd li issa l-Esplora hija miftuħa anke nhar ta' Tnejn, jiġifieri miftuħin kuljum matul is-sena kollha. Dalwaqt daqs ġimagħtejn oħra nibdew nilqgħu anke l-istudenti li issa qegħdin jibbukjaw minħabba issa ħabba li tnedejna issa l-education program u nibdew nilqgħuhom minn Monday to Friday minn nhar ta' Tnejn sa nhar ta' Ġimgħa u nfakkar ukoll illi miftuħin mid-9 sa 3 matul il-ġimgħa u mill-10 sal-5 ukoll fil-weekend.